Ħanaqra mill-Vanġelu skont Luqa kapitlu 10, il-passaġġ ta' Marta u Marija. Issa huma sejrin fi triqthom daħal f'ċertu raħal u ċerta mara jisimha Marta laqetu f'dara. U kell oħta jisimha Marija li wkoll niżlet bil-qiegħda ma' saqajn is-sit tisma' kelmtu. Imma Marta kienet distratta b'ħafna faċendi u ġiet fuq u qalet: Sit, ma importakx illi oħti ħallitni nservi waħdi. Għajdilha mela sabiex tgħinni. Imma s-sit wieġeb billi qalilha: Marta, Marta, qed tinkwieta u tinsab aġitata dwar ħafna ħwejjeġ. Imma ħaġa waħdi bżonn juża, x'Marija għażlet il-porzjoni tajjeb li mhux se jittieħdilha. Dan il-passaġġ familjari ħafna magħna veru, u fih Ġesu jitkellem dwar realtà illi kull wieħed u waħda minna niffaċċjaw. L-ansjetà. It-tema tar riflessjoni tagħna llum. Issa l-ansjetà huwa suġġett kumpless u delikat. U ma rridux nittrattawh la blaġla u laqqas nissimplifikawh iżejjed. Irridu noqogħdu attenti wkoll illi nevitaw żewġ estremi. Sewwa, id-dinja, n-nies hemm barra, għandha tendenza illi tqis kull problema bħal ansjetà, depressjoni u sitwazzjonijiet simili, għandha tendenza li tqishom dejjem bħala xi ħaġa purament bioloġika, fiżika. L-estrem ieħor insibuh fil-Knisja. Hemm it-tendenza li nispiritwalizzaw kollox, okay? U nqisu kull diżordni dejjem u esklusivament bħala kwistjoni ta' dnub. All right? L-ebda waħda minn dawn mi biblika. Tajjeb, l-ebda waħda minn dawn l-estremi biblika għaliex? Għaliex il-bniedem u ġisem u ruħ flimkien. U qatt ma naħdmu b'mod separat minn xulxin, imma dejjem b'xi mod jinfluwenzaw lil xulxin. Okay? Allura, f'kull problema naffaċċjaw, irridu naffaċċjawha b'dan il-mod. Aħna bnedmin sħaħ, jiġifieri magħmulin minn ġisem u anka minn ruħ. Meta nifhmu dal-bilanċ, nibdew nifhmu aħjar x'inhu jiġri ġewwa fina. X'inhu jiġri ġewwa fina u kif nistgħu allura nindirizzaw il-problemi li naffaċċjaw b'mod speċjali l-ansjetà. J.I. Packer fil-ktieb tajjeb ħafna Knowing God jgħid li meta nħarsu lejn id-dinja ta' madwarna ma niskantawx li n-nies iħossuhom anzjużi. Qed ngħixu f'dinja profondament anzjuża. Fil-fatt l-ansjetà saret waħda mill-aktar esperjenzi umani komuni jekk inħarsu madwarna u tmiss kważi kull aspett ta' ħajjitna jekk noqogħdu nirriflettu sew. Ninkwetaw iżżejjed dwar il-familji, familja tagħna, dwar relazzjonijiet, dwar ix-xogħol, dwar is-saħħa, ninkwetaw dwar il-futur, ġieli ninkwetaw fuq il-passat ukoll. Ninkwetaw fuq affarijiet serji bħalma huwa l-mart jew it-telf ta' xi impjieg jew ta' xi persuna u xi kultant ninkwetaw anke fuq affarijiet żgħar u ħana tiċċuċati. Tinkwieta għax ma sibx parking, jew għax ħatasal tard u tinkwieta żejjed. Għalhekk mhux diffiċli nifhmu għaliex l-ansjetà hija tant mifruxa. Anki tolqot lilna Kristjani. Fl-aħħar mill-aħħar qed ngħixu f'dinja u f'ġisem imwaqqa. Propju għalhekk l-aħwa l-Iskrittura ma tinjorax l-ansjetà, okay? Anzi tassumija l-ansjetà, ma tqisix bħala xi ħaġa superfiċjali, però turina li l-ansjetà tmiss l-aktar partijiet ħanajtek profondi ta' ruħna u wkoll taffettwanna ir-relazzjoni tagħna ma' Alla. U għalhekk aħna wkoll ma nistgħux inqisuha bħala xi ħaġa superfiċjali jew normali u hija daqskemm komuni allura tqisha bħala xi ħaġa normali. M'għandniex nagħmlu dan l-iżball. Għax jekk naħsbu b'dal mod allura ngħidu m'hemmx tagħmel mhux hekk, mhux kulħadd anzjuż, mhux qed ngħixu f'dinja anzjuża, di m'għandix tkun l-attitudni tagħna.
U llum nemmen li Alla ġabna hawnhekk biex niffaċċjawha dir-realtà. Niffaċċjawha u nindirizzawha fid-dawl u fil-qawwa tal-kelma tal-Alla x'dak li interessana aħna kif ħanaffaċċjawha dir-realtà f'ħajjitna fid-dawl ta' dak li jgħidilna u jgħallimna Alla f'kelmtu. Fil-Patt il-ġdid insibu l-kelma Griega merimna, jew merimnaw, tħassib. Interessanti li din l-istess kelma tintuża kemm f'sens pożittiv kif ukoll f'sens negattiv. Pereżempju, fl-Ittra l-Filippin Pawlu dwar Timotju jgħid li dan kien ġenwinament ikkonċernat merimna għal ġid tal-oħrajn. Ftit versi wara f'kapitlu 4 jgħid kunu anzjużi merimna dwar xejn. Dan jurina li mhux kull tħassib huwa l-istess kelma, mhux kull tħassib jiddependi il-kuntest. Hemm tħassib li huwa leġittimu, li huwa meħtieġ u anke rakkomandat mill-Iskrittura, imma hemm ukoll tħassib li jwassal għall-ansjetà u dan irridu nevitawh. Għax m'hemm xejn ħażin u dinha tajjeb li nifhmuha li wieħed jaħseb dwar ħwejjeġ ta' din id-dinja, mhux hekk m'hemm xejn ħażin. Sakemm dan it-tħassib ma jkun smalux moħħu u jwaslu għall-ansjetà li tispiċċa tal-jenaħ minn Malla. Għalhekk il-qofol tal-kwistjoni mhuwiex it-tħassib innifsu u lanqas il-ħwejjeġ li qed naħsbu fuqhom. Imma fejn qed iwasslek dak it-tħassib. Biex ma jkunx hawn min meta nitkellmu man-nies, allura ma naħsibx, mhux hekk qed ngħidu, fejn qed iwasslek dak it-tħassib. Għaliex dak li l-Bibja tikkoreġi mhuwiex it-tħassib leġittimu dwar ir-responsabiltajiet u d-doveri ta' kuljum, anzi, dan tirrakkomandaw u tfaħru. Dak li l-Bibja tikkoreġi hija l-ansjetà. Dik l-ansjetà illi ġġalek tiffissa fuq iċ-ċirkostanzi u l-problemi tal-ħajja tiegħek. U bħala riżultat waslek biex tesperjenza u ġieħ ta' ras, disturbi fl-irqad u f'aptit, kif ukoll sentimenti ta' biża', sens ta' impotenza u affarijiet oħra. Din l-ansjetà. Dik l-ansjetà illi tappanlek il-viżjoni tal-Alla. L-ansjetà illi telfek l-għaxqa tal-kelma tal-Alla meta taqra u tismagħha. Dik l-ansjetà illi ġelek tibda twarra bid-doveri spiritwali. U tant kiddek illi ma tħallikx tagħmel dak li Alla fir-rida tiegħu jurik li għandek tagħmel. Għaliex? Għaliex l-enerġiji mentali u spiritwali tiegħek jixxuttawlek. L-ansjetà tixxuttaħħomlok, iġġiblek bla saħħa, bla ħila biex twieġeb, mod speċjali għar-rieda tal-Alla fil-ħajja tiegħek. U din mhix biss teorija, dan narawh ċar fil-ħajja reali, fil-fatt l-istess passaġġ jekk qattu attenti jurijinna b'mod konkret. Għaliex Marta hija ppreżentata lilna bħala speċi tal-eżempju klassiku ta' xi ħadd anzjuż. Marta kienet ikkonċernata biex isservi l-Ġesu. Tħassib li fih innifsu, tajjeb, veru jew le, leġittimu. Alright, iżda dak it-tħassib inbidel f'ansjetà. Beda jtellifha mix-xirka minn ma' Ġesu u saħansitra qajjem fiha frustrazzjoni anke lejn oħta. Il-ħsibiet tagħha tant kienu ffukati fuq il-faċendi tad-dar, ħwejjeġ nerġa' ngħid, leġittimi u bżonjużi u neċessarji, però tant tabbit bihom illi saret aġitata u saret ansjuża. U minħabba fekk Ġesu sidna kellu jikkoreġiha. Marta, qed tinkwieta u tinsab aġitata dwar ħafna ħwejjeġ. Ġesu ma kkundannax ix-xogħol ta' Marta, ma kkundannax li ridet isservih u lanqas l-impenn tagħha, ċertament, però ridet tifhem illi tħassib żejjed tagħha l-ansjetà ġifieri kien qed jieħu post dak li kien l-aktar importanti, il-porzjoni tajjeb li kien xirka miegħu. Dan ridet tifhem għaliex kif għadna mhux itħassib innifsu l-problema, imma meta dan jieħu l-ewwel post fil-prioritajiet tagħna u jaljenana jew jibda jbedna minn Alla. Din hija l-problema. Mela allura il-mistoqsija lina ssir inevitabbli. Hemm xi ħaġa f'ħajti illum
illi tant qed tinkwitani, tant qed naħseb fuqha li qed tinbidel f'ansjetà u qed taffettwali u tfixkinni mir-relazzjoni tiegħi mal-Alla u minn mal-oħrajn. Din hija l-mistoqsija li ta' min insaqsu kull wieħed u waħda minnha. U jekk hemm, tajjeb tindirizza u mhux la tinjora, jew tagħmel xi kompromess magħha u tajtu issa x'inek, le. Jekk hemm tajjeb illi tindirizza. All right, u mhux poġġija fil-ġemp. Però qabel ma nkomplu u ħanurikom nissuġġerilkom xi soluzzjonijiet prattiċi u spiritwali li toffrinna l-kelma talla biex nimxu l-qudiem, ovvjament. Ejjew nifqu ftit, nagħmlu break u naraw kif Ġesu tratta ma' Marta. Importanti li nagħmlu għad ir-riflessjoni għaliex minn dan naraw prinċipju importantissimu li għandu jigwidana kif għandna nittrattaw issa ma' nies ansjużi. All right, importanti dal-prinċipju. Ġesu beda bil-indirizza bisimha darbtej, notajtu Marta. Kif naraw ukoll f'każijiet oħra fl-Iskrittura meta Alla jsejjaħ Abraham, Mose, Samuel, Xmun, dan juri affezzjoni u intimità ta' Alla mal-persuna. Eftakru għadi, meta Alla jsejjaħ bisem darbtej qed turi dik iċ-ċertu affezzjoni, intimità u rabta personali mal-individwu. Sidna kien ċar u dirett ma' Marta, però ma kienx aħrax jew żgħar. ċanfara imma kien ġentili. Ħanajdu hekk iċ-ċanfira tiegħu immarina fit-tenerezza, fil-ħniena. Okay? Allura, meta nirrelataw ma' nies ansjużi, irridu nixbħuh l-ewwel u qabel kollox. Meta nittrattaw ma' nies ansjużi, jiġifieri ma rridux inkunu bsin, ma rridux niġġudikaw, ma rridux nikkritikaw wisq. Alright, imma l-ewwel attitudni tagħna trid tkun waħda ta' kumpassjoni. Irridu nżommu f'moħħna illi hawn individwi li l-ansjetà tagħhom tista' tkun marbuta ma' kondizzjonijiet mediċi. Ftakru għadin. Alright, f'dawn iċ-ċirkostanzi u għal dawn il-persuni, l-ansjetà ma tkunx għażla konxa. Imma xi ħaġa li tiġi fuqhom u taħkem il-persuna mingħajr ma trid. Hawn isek, okay? Ftakru għadin. F'dawn iċ-ċirkostanzi u għal dawn il-persuni, Dr. Adrian Corvell, neuroxjentista jgħid hekk. Għal dawn mhux nuqqas ta' rieda imma bioloġija. Ftakru għadi hawn nies hekk. U tajb niftakru wkoll, meta nittrattaw ma' nies ansjużi, illi hawn temperamenti differenti. Importanti li nżommuha f'moħħna. Mhux kulħadd jiffaċċja sitwazzjonijiet diffiċli bl-istess mod. Veru jew le? Hawn minnu iktar kalm u hawn minnu iktar sensittiv u jippanikja. Hawn dan it-tip ta' nies. Okay, mela allura tajjeb li nżommu f'moħħna li hawn daw it-tip ta' nies u bħala dixxipli l-ewwel reaction tagħna attitudni tkun waħda kif kienet ta' Ġesu. Ġentili. Okay? Ġentili, sensittivi, nuru paċenzja ma' kull min qed jesperjenza l-ansjetà. Fil-fatt, dal-prinċipju naqaf hawnhekk fuq dal-punt, ma napplikawx biss kif inġibu ruħna mal-oħrajn, però nistgħu napplikaw ukoll kif nindirizzaw l-ansjetà fina nfusna. All right? Anka hemmhekk nistgħu napplikaw ibda billi tkun paċenzjuż. All right? Anka miegħek innifsek. Ma dan kollu ma nistgħux nifqu hemm. Kif rajna qas Ġesu ma waqaf hemm, laqas Ġesu ma waqaf billi Alla nifmek, le. Imma Ġesu wkoll indirizza l-ansjetà u għena tara x'kien hemm bżonn tagħmel biex tinbidel. U dan iwassalna l-mistoqsija kruċjali. Allura, x'nistgħu nagħmlu fid-dawl tal-kelma t'Alla biex nindirizzaw l-ansjetà fina? Okay? X'nistgħu nagħmlu? Ħanatikom xi punti prattiċi li jistgħu jgħinuna nittrattaw l-ansjetà fina b'mod bibliku realistiku. Xi wħud minnhom forsi anka xi wħud meta tismagħhom jekk ma tkunx prattikajthom jistgħu jinsemgħu diffiċli. All right, mod speċjali kif qed ngħidu għal min inħarka malaj bl-ansjetà. Mhuwiex l-iskop tiegħi li nkompli nabbikom b'xi piż ieħor
fuq dak li diġà għandkom, ftakru għadi. Mhix issa tgħid Melissa suppost nagħmel ukoll hekk u hekk u nittaqqal u hekk ma nagħmlux inħossni ħati, le l-aħwa. L-intenzjoni tiegħi hija noffrilkom suġġerimenti, noffrilkom suġġerimenti prattiċi, biex intkom tkunu tistgħu tħaddmuhom tpoġġuhom fil-prattika f'ħajjatkom ħalli telbu l-ansjetà f'ħajjitkom. U nittama li intkom maturi biżżejjed sewa kull wieħed waħda minnkom u kapaċi biżżejjed u sinċira biżżejjed biex tapplikaw dak li ħadd isemgħu għaċ-ċirkostanzi personali tagħkom. Sewa jew le. Inti tisma' u trid tara kif dan ħajapplika għalik u kif tista' tapplika int għas-sitwazzjoni tiegħek. Importanti li żommu dan f'moħħna. Mela, jekk irridu nindirizzaw l-ansjetà b'mod bibliku, hemm xi passi rridu nieħdu. L-ewwel pass huwa dan. Irridu nirrikonoxxu l-id tal-għadu. Martin Lloyd Jones, il-predikatur qawwi jgħid dwar l-ansjetà, speċifikament. L-ewwel ħaġa hi li rridu nirrikonoxxu l-id ta' Satana. Importanti immens. Il-problema ta' ħafna minna hi li għandna tendenza nħarsu biss lejn id-diffikultajiet, lejn iċ-ċirkostanzi u l-kundizzjonijiet u nimmissjaw dak li hemm warajhom. Is-sigrit kollu biex nirbħu fuq l-ansjetà u li nirrealizzaw li hemm għadu li qed jagħmel minn kollox biex idaħħalna fi stat ta' paraliżi spiritwali u dan permezz tal-ansjetà. Fimtuha? Din hija realtà. Din hija l-ewwel pass irridu nieħdu. Ħafna drabi dan huwa l-iżbal, niffukaw biss fuq ċirkostanzi u ninsew li bħala Kristjani qegħdin f'battalja u bħala Kristjani hemm għadu wara kollox illi ħafna drabi jinqeda wkoll bil-ħsibijiet u bit-tħassib żejjed biex ibedna minn Alla. L-ansjetà ħafna drabi tiġi mid-djufija tagħna permezz ta' tħassib żejjed, biża' u pressjoni, però tista' tiġi amplifikata u użata mill-għadu ta' ruħna biex ibedna minn Alla. Fil-fatt Ġesu stess fil-parabola ta' żerriħ u żerrija jgħid li tħassib il-merimna, it-tħassib ta' din id-dinja jista' jifga l-kelma u jagħmilha bla frott. Tiftakruha fil-parabola, it-tħassib l-ansjetà jifgalek il-kelma fidejn l-għadu li jinqeda bija. Mela, jekk ix-xitan permezz tal-ansjetà ħajrnexxielu jdawwar lek ħsiebek minn fuq Alla, ħajrnexxielu jberridlek l-imħabba tiegħek lejn Alla, ikun għamel rebħa fenomenali għalih, suċċess għalih. Importanti wkoll li ma niċċaraw li ma jfissirx li l-ansjetà nfisha ġejja mix-xitan, nifhmu din, imma spiss tiġi użata minnu. Alright, biex ma nħaltux ħaġa mal-oħra. Juża bħalma juża affarijiet oħrajn. Għalhekk ma nistgħux nissottovalutaw, jiġifieri ma ninsewx dal-punt, ngħidu iwa taf kif jew tibda tara x-xitan kullum kien l-estremi, jew tinjorah li qisu ma jeżistix, jew tibda tarah f'kull ħaġa, però f'dil ħaġa kun konxa. Għaliex l-ewwel pass, però wkoll jeħtieġ nieħdu passi oħra konkreti. It-tieni pass li jmiss biex niddiljaw mal-ansjetà mod bibliku tafu x'inhu għandna bżonn inbeżbżu lil nfusna. Aħsbu naqra, jista' jkun li fi żmienna minħabba li tanti komuni l-ansjetà saret biex ngħidu hekk dak idnu paċċettat. U allura inti ma tantx iddispjaċik meta tkun ansjuż jew ansjuża u la ma jiddispjaċik laqas ħa titlob maħfra l-Alla jew tfittxu għall-għajnuna u allura spiss tħallija tiddominak. Jekk hekk u meta jiġri hekk mhux ħanfittxu soluzzjonijiet tajbin u lanqas ideali. Jien naħseb fejn tħoll l-ansjetà xi wħud minnha u din arawha intom. Bnejna sistema sewwa fejn nirrazzjonalizzaw kollox. U ngħidu smara kollox favur tagħna x'aħna dgħajfin, għax kulħadd ansjuż u niġġustifikaw lil nfusna u għax hekk biex insiktu il-kuxjenza.
Min flok inqisuha l-ansjetà kif tqisha l-Bibja, nuqqas spiritwali li jeħtieġ ikun ittrattat. Allura jekk inti tqis l-ansjetà b'dan il-mod ħafif, all right, wasal iż-żmien li għandek bżonn tbeżbeż lilek innifsek. Għal 3 raġunijiet, ħansemmilkom għalfejn. L-ewwel nett, Kristjanu msejjaħ għall-libertà fi Kristu. Wasal iż-żmien li nkunu aktar konxi li aħna u li Alla. Li aħna u li Alla. Illi m'għandniex għalfejn nkunu maħkumin mill-ebda ħaġa laqqas mill-ansjetà. Okay, bħala wlied mis-sirna tas-sema m'għandniex għalfejn. Okay, ejja ngħidu għal nafusna, Alla ma sejħinniex biex ngħixu taħt xi pis, taħt il-pis tal-ansjetà, imma sejjaħinna biex ngħixu fis-sliem. Fiduċja fih, dik hija s-sejħa tal-Alla, minkejja fid-diffikultajiet tal-ħajja, anke fihom. All right, anke fihom. Ġesu sidna wissina minn qabel, għattilkom dawn il-ħwejjeġ. Sabiex fija jkollkom isliem. Fid-dinja għandkom it-tribulazzjoni, trabil. Ġifieri l-ansjetà waħda minnhom. Fid-dinja għandkom trabil. Iżda għamlu l-kuraġġ. Jien qelibt id-dinja. Għalfejn qed naġdaw ruħna daqshekk. Il-fidi tagħna falla, mhix tagħmel differenza allura f'ċirkostanzi hekk. Il-fidi tagħna falla taħdem biss meta jien għaddej tajjeb. F'ċirkostanzi bsin ma tfisser xejn. Il-grazzja t'Alla li nkantaw fuqha u li nitkellmu fuqha mhijiex qawwija biżżejjed biex b'xi mod tgħinni f'dan iż-żmien. Fejn il-fiduċja tagħna? F'Alla, nerġa' ngħid. F'daw iż-żminijiet diffiċli bsin, fid-dlam, fil-maltempati tal-ħajja. Allura Alla mhux qed jħossibna. L-aħwa, fl-aħħar mill-aħħar l-ansjetà mhix biss kwistjoni ta' emozzjoni, tolqod direttament il-fidi tagħna. Tolqod direttament il-fidi tagħna. Kemm tassew qed nafdaw lil Alla missierna. George Muller jgħid hekk ara. Il-bidu tal-ansjetà u tmiem tal-fidi. U tmiem tal-fidi u l-bidu tal-ansjetà. U dan wassalna t-tieni raġuni għal għandna bżonn tbeżbiża. Meta nħallu l-ansjetà taħkimna, maħniex nafdaw lill-Alla. Id-dur kif id-dur magħha, maħniex nafdaw lill-Alla. Okay, jekk qed tħalli l-ansjetà taħkmek, Spurgeon darba qal: il-ħsibijiet ansjużi huma forma ħafifa ta' teizmu. Għax jissuġġerixxu li Alla jew ma jistax, jew ma jridx jieħu ħsiebna. Ma kienet jgħid xejn ġdid fil-verità, Spurgeon kienet ipoġġi kif kien kapaċi jagħmelu kliem qawwi li qal Ġesu f'sentenza waħda. Għax f'Mattew 6 naqraw hekk. Minħabba fek ngħidilkom tinkwetawx, merimna te kmant, tinkwetawx ġifier tkunux ansjużi għal ħajjitkom, se tiklu jew se tixorbu, lanqas għal ġisimkom se tilbsu. Il-ħajja mhix iżjed importanti mill-ikel u l-ġisem mill-ilbies. Ħarsu lejn it-tjur tas-sema. Illi la jiżraw, la jaħsdu u lanqas jiġbru fl-imħażen. U frattant missierkom ismewwieti jitmagħhom. Intom ma tiswewx aktar minnhom. U minn minnkom billi jinkwieta jew jkun anzjuż, kapaċi jżid ma' omru mqarku bitu wieħed. U għaliex tinkwetaw, jew tkunu anzjużi, għaliex tkunu anzjużi dwar l-ilbies. Ikkonsidraw il-ġieli tal-għalqa kif jikbru, la jitħabtu u lanqas jażlu. Frattant ngħidilkom li lanqas Salamun fil-glorja kollha tiegħu ma kien imlibbes bħal wieħed minn dawn. Imma la darba Alla, hekk libbes il-ħaxix tal-għalqa li llum ħajju għadha jinxtaħed fil-forn, ma jagħmilx wis iżjed magħkom nies ta' fidi ċkejkna. Għalhekk toqgħodux tinkwetaw, terġa' tkunux ansjużi billi tgħidu x'se niklu jew se noxorbu jew se nilbsu għax dawn il-ħwejjeġ kollha il-ġentili jfittxuhom bil-ħerqa għax missierkom fis-smewit jaf li għandkom bżonn dawn il-ħwejjeġ kollha. Imma fittxu l-ewwel is-saltna tal-Alla u t-tieba tiegħu u daw il-ħwejjeġ kollha jingħataw lilkom ukoll. Għalhekk tinkwetawx għall-għada
għax l-għada se tinkwieta għalih innifsu, suffiċjenti għal kuljum u trabil tiegħu. Jekk Ġesu qed jgħid dan kollu, u fihom vera, fija, jekk Ġesu qed jgħid dan kollu, u nibqgħu aħna xorta waħda ansjużi, allura kif qal Spurgeon, bla ma nindunaw forsi, qed inkunu naħsbu daqs li kieku Alla ma jridx, daqs kieku Alla nesina, daqs kieku Alla ma jistax, għasu kapaċi jgħinna. Qed inkunu naħsbu qisna min? Ġentili. Qisni pagana qed inġib ruħi. Jgħidilna Ġesu stess. Meta jiena tinkun ansjux, għas qed ninsa. Okej, l-ansjetà tgħidilna li kollox fidejna, imma il-fidi tfakkarna li għadu fuq it-tron. L-ansjetà kollox fidejk, il-fidi Alla fuq it-tron. Alla għandu l-kontroll tal-ħajja tiegħi u tiegħek. Alla mhux rieqed. Mela allura meta l-ansjetà tieħu kontroll u tnixxi finna l-fiduċja falla hemmhekk issir kwistjoni serja ta' nuqqas ta' fidi falla providenzjali. Imma hemm ukoll aspett ieħor li ma nistgħux ninjoraw. Meta l-ansjetà tieħu post il-fiduċja, ukoll inkunu qegħdin immorru kontra kmand dirett tas-sit. F'Mattew 6 Ġesu jikmandana u jistedinna jekk qattu attenti hemm 3 darbiet kmand dirett. Il-verb fl-imperattiv, ġifieri, 3 darbiet biex ma nkunux ansjużi. Minħabba fek ngħidilkom tinkwetawx, għalhekk toqgħodux tinkwetaw, għalhekk tinkwetawx. 3 darbiet, kmand dirett tas-sit. L-Apostlu Pawlu wkoll jirrepeti tal-istess kmand. Fil-Filippin 4 tkunu ansjużi, merimna l-istess kelma dwar xejn. Tkunu ansjużi dwar xejn, u xejn tfisser xejn. Mhux dwar ħafna affarijiet imma dwar dir nista' nkun ansjuż dwar xejn. L-aħwa allura meta nħallu l-ansjetà taħkimna qed iddominalna moħħna u qalbna ma tibqax biss nerġa' ngħid kwistjoni ta' xi emozzjoni, imma ssir ukoll kwistjoni ta' diżubbidjenza għax inkunu qegħdin ninjoraw kmand dirett li Alla jagħti qed jagħtina. Okej, naturalment kif għadna ma ninsewx li mhux kull sitwazzjoni ta' ansjetà hija diżubbidjenza intenzjonata. Ifhmuha tajjeb, right? Ma ninsewx għadna. Mhux kull ħaġa, mhux kull ansjetà dejjem hekk, ħafna drabi iva. Mela, it-tieni pass li rridu nieħdu għadnu għandna bżonn nbeżżu lilna nfusna għax l-ansjetà tmur kontra l-identità tagħna bħala wlied Alla, tikxef livell ta' nuqqas ta' fidi u ssir ukoll nuqqas ta' obbedjenza. Però biex inkomplu nikkumbattu u nelbu daw l-episodji tal-ansjetà, mhux biżżejjed indirizzaw daw it-tliet oqsma li semmejna l-identità, l-fidu u l-obbedjenza, nistgħu nieħdu pass ieħor. U dan huwa li nqiegħdu dixxilpina fuqna infusna. Għajdu li mhux vera, il-persuna ansjuża hija persuna li tilfet il-kontroll. Tilfet il-kontroll. Qed titmexxa mill-ħsibijiet ta' moħħha, qed titmexxa mill-emozzjonijiet tagħha, qed titmexxa miċ-ċirkostanzi. Qed tkun ikkontrollata mill-ansjetà. Però fil-ħajja Kristjana ħuti dejjem suppost issib element ta' kontroll. Dejjem suppost issib element ta' dixxilpina fuqna. Il-kelma tal-Alla tgħidilna għax Alla ma ta' spiritu ta' dimidezza, iżda ta' seta' u mħabba u dixxilpina fuqna nfusna. Għandek l-Ispiritu tal-Alla. L-Ispiritu tal-Alla fik fost affarijiet oħra huwa spiritu ta' kontroll fuqek innifsek. Nerġa' nikkwota l-Martin Lloyd Jones, darba qal. Urini persuna li spiss titlef il-kontroll u hawnhekk ma nifqux fuq l-ansjetà. Nistgħu nsemmu lista, right? Urini l-persuna li spiss titlef il-kontroll u ngħidlek li jekk hu Kristjan, jekk huwa Kristjan jew Kristjana, allura huwa Kristjan tas-sew fqir. Kliem qawwi vera, kliem qawwi. Imma huwa veru. Huwa veru l-Kristjan aktar minn nies tad-dinja suppost ikun persuna li għandu kontroll, li prioritajiet tiegħu qegħdin f'posthom, li ma jħalli xejn tikkontrollah
bħal nies tad-dinja, qegħdin niftehmu ġifieri dan huwa xi ħaġa importanti. Huwa pass li rridu nqiegħdu dixxiplina fuqna nfusna. Ma nistgħux inħallu kull ċirkostanza, kull emozzjoni tiġri bina. Għax hemmhekk nkunu tlifna l-kontroll. Again, ħanamel distinzjoni. Ma jfissirx illi aħna kapaċi nikkontrollaw dawk is-sitwazzjoni li bsin li jiġu fuqna. Vera jew le. Ħafna drabi fil-ħajja bħal mart, telf, dawk m'għandniex kontroll fuqhom, ma nistgħux nikkontrollawhom. Li nistgħu biex nikkontrollaw kif inġibu ruħna, kif niddiljaw magħhom, kif nirreaġixxu għal dawk is-sitwazzjoni, hemm iwa. Alright, però biex ħadd ma jifhem xi ħaġa oħra m'għandniex kontroll. Qed ngħixu f'ħajja li fil-għaxija b'saħħtek fil-għodu hawn marid. Xi wħud minna nafu ġifieri. M'għandniex kontroll, imma għandna kontroll. Kif nġibu ruħna magħhom. Tajjeb, imma verità oħra li ħatejna iktar profonda minn dawn u dan hu r-raba pass. Għaliex l-ewwel bdejna billi nirrikonoxxu li tal-għadu, imbagħad għadna għandna bżonn imbeżbżu lil nfusna u issa għadna wkoll li għandna bżonn dixxiplina fuq innifsna. Però mhux biżżejjed inħarsu fina nfusna. Jekk irridu nelbu l-ansjetà, irridu nħarsu l-fuq, irridu nħarsu l-barra, irridu nħarsu lejn il-mulej Alla. U nisemgħu x'għandu xi jgħid dwaru nnifsu. X'għandu xi jgħid dwaru nnifsu. Il-psikoloġija moderna tajt li fost affarijiet oħra l-ansjetà hija frott li wieħed jaħseb iżejjed fuq il-problemi, eċetera. Il-Bibbja tajt li l-ansjetà hija frott li wieħed ma jaħsibx biżejjed fuq Alla. Tifhmu għadin? X'differenza kif id-dinja tħares lejn l-ansjetà u Alla qed taħseb wisq. Taħseb wisq. Il-Bibbja taħseb ftit mhux biżejjed fuq Alla u fuq minnu. Fl-Iskrittura naraw ħafna eżempji ċari ta' dan l-aħwa. Ħansemmilkom fil-qosor ħafna tnejn, Ġobb u Mosè. Kif wieġeb Alla għall-ansjetà tagħhom u għal il-qalb tagħhom? Fil-każ ta' Ġobb, kollha familjari miegħu, Alla x'għamel? Ma qadx joqgħod jispjegalu isma' ta' x'kienet jiġri wara l-kwinti għax ġie Satana u għax hekk u għax tajtu l-permess. Wara li Ġobb jagħmel 37 kapitlu jeqret u sħabu, f'kapitlu 38 jibda Alla jitkellem. U x'jibda jgħidlu, żgur ma jgħidlux dal-affarijiet. Taf x'jagħmillu Alla? Jibda jiddikjaralu l-karattru tiegħu, divin tiegħu. Minu? Jibda jkellem il-Ġobb u jgħidlu ħanajdlek min jien. Ma jqgħodx jgħid raġunijiet u seba' dalam, Alla jiddikjaralu s-sovranità tiegħu, il-qawwa tiegħu. Hekk jiddili Alla mal-ansjetà u problemi ta' Ġobb. U Mosè, meta intela bil-biża u l-ansjetà għal dak li rid minnu Alla kif iddilja miegħu? Kif iddilja miegħu ma qallux ħanerġa' wkoll nispjegalek u ħanajdlek x'ħajjiġri u seba' dalam, qallu. Isemgħu. Min għamel il-bniedem? Min għamel fomm il-bniedem? Mhux jien is-sit? X'qed jagħmel Alla? F'nofs it-taqlib u l-biża' Alla jiddikjara u minu. Qed innotaw mela Alla ma joqgħodx jagħti ħafna spjegazzjonijiet ħafna drabi, imma jiddikjaranna il-karattru sovran u kollu mħabba tiegħu. Jurina minu f'kull sitwazzjoni li nsibu ruħna fiha l-aħwa. Anka l-aktar waħda diffiċli u tal-biża' għandna bżonn niftakru nħarsu l-fuq. Ħarsu lejn Alla u lejn minnu Alla. Għaliex hemmhekk nibdew nirriflettu u naħsbu li huwa Alla sovran, li Alla għandu kontroll. Għandu kontroll fuq il-ħajja tiegħek, fuq dak kollu li qed jiġri, forsi m'intix qed tifhem. Tħares il-fuq tibda tirrifletti u taħseb dan il-mod. U dan għandna bżonn nagħmlu. Meta naqbdu ħansibnu lil nfusna għax hekk jiġri tindunaw ħatibda tinkwita żejjed. Għandek dal-passi wieħed minnhom huwa ħares il-fuq. Ħalli l-Alla jgħidlek u minnu. Għax kif għadna fil-bidu il-problema ħafna drabi mhix li naħsbu żejjed imma li mhux qed naħsbu biżżejjed fuq Alla. Issa meta nirrealizzaw li l-ansjetà hija opportunità anke biex nersqu lejn Alla u nifhmu aktar minnu jsir ċar li hemm bżonn azzjoni oħra din hija tal-aħħar. L-aħħar waħda, għandna bżonn nagħmlu xi ħaġa oħra.
jekk irridu nindirizzaw l-ansjetà b'mod bibliku u prattiku. X'inhu? Għandna bżonn nitolbu. Sintendi fuq dan ħadd isemgħu fil-messaġġ li jmiss, okay? Però tinsewx, għajnuna kbira hija li nitolbu. Kull ma ħanajt twissija hawnhekk fuq it-talb u mbagħad inħalli mill-ġew ikellimkom. Meta qed ngħid għandna bżonn biex niddiljaw mal-ansjetà nitolbu, mhix biżżejjed nitolbu biss mulej neħħi l-ansjetà tiegħi. All right? U mbagħad ma nagħmlu xejn aktar. Bħalli kieku kollox jaqafhem. Okay, fimtu għax inkella taf nkunu qisna raġel b'sunnara f'idejh u jitlob l-Alla jweħillu ħuta. Mhux biżżejjed. Okay? It-talb bibliku ftakruh dejjem jimxi flimkien mal-fidi u mal-azzjoni. Eat feet, titlob, imma dejjem jitfid mal-fidi u mal-azzjoni. Għalhekk ħa nitolbu, okay? U kif jgħid Pietru ħanwadbu l-ansjetà tagħna kollha fuqu għax hu jimpurtah minna, imma flimkien ma' dan, waqt dan irridu neżerċitaw il-fidi tagħna billi nagħmlu l-passi konkreti li semmejna. Tajjeb, tifmunix ħażin, mhix qed ngħid titlobx, all right, tifhmuha tajjeb din. Imma titlob dik it-talba biss u mbagħad inti ma tagħmel xejn, naħseb mhuwiex żgur suġġerit mill-Iskrittura kif għandna nitolbu. U dan ma japplikax wara kollox għat-talb, imma l-ħajja kollha tagħna. Nitolbu lil mulej ma mbagħad nagħmlu wkoll il-parti tagħna. Mela l-aħwa, nikkonkludu billi ngħidilkom illi sakemm għadna f'din id-dinja, okay, kull wieħed u waħda minna għax aħna għadna ngħixu f'ġisem mortali, ġisem imwaqqa, bil-modi differenti tagħna li semmejna, xi ftit jew wisq, xi darba oħra ħajkonna niddiljaw mal-ansjetà. Okay? U kull wieħed u waħda minna nerġa' ngħid ma rridux ninħakmu mill-ansjetà. Alright, ma rridux ninħakmu mill-ansjetà. Għaliex għadna l-għadu daruħna jistenna opportunità biex jinqeda b'kollox biex ibedek minn Alla, biex jitelliflek islim, biex jitelliflek dak il-ferħ tal-Ispiritu Santu, minn kollox jagħmel biex ibedek minn dak is-sors ta' slim u l-ferħ li huwa Alla. Biex idawwarlek ħarstek minn fuqu għal fuqek, minn barra għal ġewwa. Hemm għadu, bħal il-juni gargar nafuha, tidur, all right, hemm għadu, mela ftakru għadina. Imma wkoll nixtieq ngħidilkom li hemm tama reali. Hemm tama, okay? U din it-tama mhix biss limitata għal xi ftit, ara ma taħsibx jew tajt isma' imma din mhix għalija. Hemm tama anki għalik. All right? Anki għalik u anki għalija. All right? Qed tissilet mal-ansjetà hemm tama reali anki għalik. Jiena naf xi ġifieri, min jafni forsi jafna fuq il-ħajja tiegħi, anki jien irid niġġieled ta' kuljum, u mhux faċli li inti tiffoka u ddawwar ħarstek minn fuq dak li tkun għaddej għal fuq Alla, mhux faċli. Naf u nifhem u bħalkom mhux dejjem insiba sempliċi illi nafda lil Alla. Naf, nista' nifhem, però f'dawk il-mumenti, okay, fejn jiena ninduna li ħsibiet tiegħu ħajaqbdu jkaxkruni, f'dawk il-mumenti fejn ninduna li ħaninġar, ħanitlef il-kontroll, fejn qalbi ħadibda titqalleb u moħħi, hemmhekk l-aktar li għandna bżonn nifqu u ndawru l-ħarsa tagħna lejn Alla. Għax maħniex waħedna. F'dawk il-mumenti maħniex waħedna. Maħniex bla għajnuna. U għajnuna effettiva f'takru għadi f'dak il-mument. M'intix waħdek. U m'intix bla għajnuna. Għajnuna minn Alla. U anke jekk it-talb f'dal mument jista' jidher tqil diffiċli, m'għandux ikun l-aħħar ħaġa l-aħwa. Kif jgħidu t-Taljani, quando non posso più, kif inni rikorro għal buon Ġesu, fl-aħħar, le, mhux fl-aħħar it-talb. F'dawk il-mumenti anke jekk hu diffiċli, fl-ewwel, mill-ewwel għandna nfittxu t-talb. Għax wara kollox x'inhu għat-talb ix-xirka tagħna ma' Alla omnipotenti, ma' Alla missierna, ma' Ġesu li għadu l-istess, bħalma kien iħen meta kien jimxi għadu l-istess, għavolja qed fuq l-lemenija tal-missier, għadu l-istess Ġesu. Allura l-aħwa ma naqtawx qalbna, jiena nixtieq nħeġġeġ kull wieħed waħda minnkom
intom min intom u intom kif intom u x'inhu il-livell ta' ansjetà li tridu tissiltu miegħu. Taqtawx qalbkom. Fejn rida tal-Alla tmexxina, il-grazzja tal-Alla ssostnina. Fejn rida tal-Alla tmexxik, il-grazzja tal-Alla dejjem tista' ssostnik. Dejjem issostnik. U l-aħwar tistgħu tkunu konfidenti fuq il-ħaġa li dak li beda. Xogħol tajjeb fikom se jwettqu sal-jum ta' Kristu Ġesu. Dakinhar daqshekk mart, daqshekk ansjetà. All right? Daqshekk dmuħ. X'ħajkun hemm biss slim perfett. Ħajkun hemm xirka ħelwa u perfetta mal Trinità mal-qaddisin għal dejjem ta' dejjem. Amen.